Antonio Bela jisemmilkom jagħtikom merħba l-programm numru 105 mis-sensiela botta u risposta il-lejla manna programm ieħor fejn se diskutu temi differenti u interessanti għal dastant nħeġġiġkom biex għaldina is-sija u 20 minuta li ġejjin intom tinaqdu magħna fuq il-Facebook Live tal-Kamra Sportiva biex ukoll aħna tkun tistgħu wkoll issegwu dak kollu illi sejrin niddiskutu matul il-programm tal-lejla. Nfakkarkom li bħalissa qegħdin live u inħeġġiġkom biex ukoll kull min jixtieq jintervjeni f'dan il-programm jew saqsi xi domandi lill-mistednin tagħna jista' jagħmel dan billi jidħol fuq is-sezzjoni miftuħa għalikom fejn jidħlu il-kummenti. Bħas-soltu qabel ma nibdew il-programm tal-lejla naraw xi ftit it-temi illi għandna u temi prinċipali li ħan iddiskutu l-lejla li huma dawn. It-temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Niddiskutu il-kampjonati nazzjonali amatorjali għal dan l-istaġun. Hamrun Spartans ipoġġu lil Malta fil-mappa tal-futbol Ewropew. X'wieħed għandu jistenna mit-tazzi Ewropej matul dan l-istaġun. Mela, l-Fred taraw ukoll illum se niddiskutu prattikament ġiex season previews milli huma il-kampjonat nazzjonali amatorjali fl-ewwel parti tal-programm u mbagħad se nitkellmu fuq it-tazzi Ewropej. Miegħi fuq il-panel illum għandna mal-ewwel parti fejn se nitkellmu fuq il-kampjonati amatorjali żewġ timijiet rappreżentati mill-kampjonat amatorjali wieħed. Dawn huma David Saliba, l-coach ta' Kirkop United, u t-tim manager ta' Zejtun Corinthians Kert Spanjoli minna nixtieq nirringrazzja tal-li il-lejla oġobhom jinaqdu magħna għal dan il-programm. Qegħdin nistennew li jidħol Joseph Magri wkoll magħna jidher illi għandu xi problema teknika milli qed naraħ qed jibgħat. Kampjonat amatorjali wieħed. Nota l-grafika għandna dawn it-timijiet li sieħdu sem il-kampjonat amatorjali wieħed. Attart Kirkop United qegħdin tarawhom li Athletic Luqa St. Andrews, Melliham Abba, Pembroke Atleta Rendi, Ormi Sengli Athletic, San Juan, Victoria Hotspurs, Xajra Tornadoes u Zejtun Corinthians. Mela, dawn huma t-timijiet li ħejdu sehem fil-kampjonat amatorjali wieħed. David Kert, xtaqtu kumment ġenerali għalissa fuq il-kampjonat. Umbagħad nitkellmu fuq il-kumplament tat-timijiet u fuq it-timijiet rispettivi ta' konfliktar dettal. Ma lissa l-ewwel qed insellmilkom u nirringrazzjakom tal-lejla naqgħu magħna l-ewwel kummenti rigward il-kampjonat amatorjali wieħed tal-insemmu ġenerali. Nsellem lek Antonello, grazzi tal-istedina, u nsellem il-kollegi sħabi, coaches u minnu dilettant tal-futbol. Naħseb il-kampjonat in ġenerali għamiċelli kwan. Dis-sena kif kulħadd qed jara, kulħadd hemm rama timijiet interessanti u bi players li jinżlu mill-Premier u First Division u naħseb li ħajkun staġun sabiħ ħafna. Kert? Nsellmilkom l-ewwel ħaġa, nsellem lilek Antonello, l-David u l-min qed jarana. Mill-lider sissa l-kampjonat MHR League ma nafx jekk tibqax tixraq l-isem ta' MHR League għax milli qegħdin nanticipaw ħajkun kampjonat kompetittiv ħafna. It-timijiet kollha qegħdin jarmaw, jistrutturaw ruhom, kif qal David, players li niżlu mill-Challenge League, mill-Premier ukoll li niżlu jilagħbu MHR League. Il-livell tal-barranin qed naraw li wara daqsxejn ukoll, bħalma wara l-livell tal-Maltin, jiġifieri qed nanticipaw li ħajkun kampjonat kompetittiv ħafna iktar minn snin ta' qabel. Mela diġà wkoll qed nieħu xi punti mill-iktar interessanti li ħan niddiskutu iżjed tard. Biss għalissa nitkellmu fil-fatt ukoll hemm punti li diġà semmejna se nsemmu iżjed tard, imma issa nitkellmu fuq iżjed tard kif konna qegħdin ngħidu. Mela, Kirkop United u Zejtun Corinthians, il-prospettivi staġjonali tagħkom qabel xejn. Kert tibda d-darba. Mela, prospettivi ta' Zejtun Corinthians. Bażikament bdejna proġett fil-bidu tal-istaġun l-għadda, tlaqna b'żewġ tiri li nġibu tfal ta' Zejtun li kienu qegħdin jilagħbu ma' clubs differenti
tlaqna bit-tir li nġibuhom lura u flimkien ma' plejers oħrajn nibnu pedament. Din is-sena nixtiequ nkomplu nibnu fuq dak il-pedament u qegħdin nħarsu long term, jiġifieri tibni tibni fuq li għandek. Tlaqna wkoll bit-tieni tir li nġibu n-nies lura l-ground, nġibu żwieten lura. Kert, stenna, mela, permetti li sekonda, Kert, għalix għadin nipruvaw naqbdu kol mod telefoniku ma' Joseph, għed tismana? Ija, Nselmulek Joseph, mela, iqa fuq l-linja għalli nieħdu l-ewwel kummenti minn għand Kert. Kert, għed tismana? Iva, Tajjeb ħafna, mela, Kert, tista' tkompli għal-issa sakemm ukoll nieħdu intervent minn għand Joseph iżjed tard. kif kont qed nispjegalek, tlaqna wkoll bit-tir, is-sena l-oħra tlaqna bit-tir li nġibu n-nies lura il-ground, speċjalment iż-żwieten, is-sapporti għaż-żwieten. Il-klabb kien dejjem magħruf li talla ħafna nies il-ground. Kif kont qed ngħidlek tlaqna b'dawk iż-żewġ tieri ta' players li nġibuhom li huma żwieten u ġibnihom lura minn klabs differenti. Flimkien ma' players oħrajn u bnejna pedament u nġibu n-nies lura l-ground dik kienet kruċjali għax nemnu li fl-MHL League għavolja jkun hemm players li jkunu forsi ta' kwalità ħarira aktar mill-oħrajn, is-support mentali huwa dak li għamel differenza. Kollok nies warajk iktar tkun mentalment preparat. Waħda mit-tieri li tlaqna bihom. Mela, David, la minn ħatijak il-Cop United. Naħseb bħala Kirkop United jena dan huwa l-5 ta' ġun tiegħi bqajt jela mill-under 15, under 17, minors l-aħħar staġun il-Kumitat wara fiduċja fija ħadd it-tim l-aħħar 3 xhur u salvajna mir-relegazzjoni. Kien hemm naħseb jiena bżonn ta' bidla x'anke meta jinbidel il-coach. Kien hemm ħafna tibdil fl-iskwadra, jiena nħobb nemmen ħafna fiż-żgħażagħ u li jkellek żewġ barranin jkunu ta' stoffaw li jgħinuk u forsi żżomm dawk iż-żewġ players jew tlieta li jkunu ta' esperjenza, mhux bil-fors ta' esperjenza li jkollhom fuq 30 jew hekk li jkunu diġà hemmhekk u jafu l-ambjent u Kirkop huwa klabb żgħir, budget limitat u hekk imma il-kumitat jaħdem bla waqfien jiġifieri hemm it-team manager ġdid qed jgħinu l-assistenta miegħi Clayton Camilleri u kollu ġifieri nippruvaw dejjem intejbu l-affarijiet ġurnata b'ġurnata. Sewa wis, mela Joseph, ma naf Joseph, nsellimlek Antonello. Mela xtaqtek forsi tina l-ewwel kummenti rigward l-MHR League 1. Ja, ovvjament id-għedha ħajkun kampjonat pjuttost interessanti, rridu nifhmu kollu waqgħu timijiet bil-wara diviżjon, bil-second division, bil-first division, bħal huma speċjalment l-Isla. Ġifieri nemmen li ħajkunu kompetittivi, żejtu nisa l-oħra kienu bdew bidu ħażin u ma spiċċaw top 6 u ta' dan nifta fil-ħabib tagħna minn żejtu niselli li għal Paolo Falzon illi mandru opportunità li ngħid din il-frażi kienu tassew qaqlin żejtu Corinthians li jgħaftu l-coach Paolo Falzon, coach Pepe Matfall, coach li tal-livell tal-press, nsellimlu minn hawn u ovvjament nawgura żejtu Corinthians u tim liħor li staġun sabiħ u ovvjament taħseb iktar ma jgħaddi żmien iktar dan il-kampjonat dan il-livell ta' kampjonat qed juri kemm iktar qiegħed jiġi interessanti biex u tara wkoll kemm qiegħed jola il-livell dan it-tim fejn timijiet li diġà qegħdin jesperaw illi jilħu ċertu livelli fil-futbol Malti. Tajjeb ħafna, mela, Joseph, meta nkun qed inkellem lil David u l-Kert nitolbok tpoġġi naqra l-telefon fuq il-mute ħalli eventwalment ukoll ikun jistgħu jinstemaw sew il-mistednin tagħna. Mela. Grazzi. Mela, ovvjament tibqa' fuq il-linja inti Joseph, għaliex imbagħad se nitkellmu wkoll fuq l-MHR2. Mela, ħana ċiftit punti li tkellimtu fuqhom. David, jidher li intom ħal-Kirkop għandkom tradizzjoni tajba bħala nursery u bħala żgħażagħ u kemm importanti u kemm se jgħinkom biex ukoll tippruvaw ikolkom staġun mill-iktar kompetittiv dan il-fattur. Naħseb jiena da bħalma kull tim bħalma jkun hemm bżonn żgħażagħ tkun tixtieq taħlita ta' esperjenza. Hemm ħafna tibdil hemm naħseb leverage age. Hemm leverage age naħseb qiegħda 21-22 jiena. Għamilt ħafna akkwisti ġoddax kien hemm naqra taqlib u biddilt ċertu players.
Jiġifieri kull tim rama iktar ma tiġbor punti fil-bidu. Taf inti iktar ma tiġbor punti fil-bidu iktar issejba faċli biex lejn l-aħħar tal-istaġun iżżomm postok fl-Amiċelli kwannu. Dis-sena jarġgħu jiġu 4 relegati u mhux ħadd tkun faċli nemmen li għal ħadd. Kert, minn naħa l-oħra, mill-li nista' nifhem, il-mira tagħkom hija li tkunu qed tiġġieldu għall promozzjoni dis-sena. Pass wara pass. Nixtiequ mill-ewwel li mmorru għall-promotion hija xewqa ta' kulħadd. Jiena tifel miż-Żejtun, jiġifieri waħda mix-xewqiet tiegħi li ntalla Żejtun Corinthians lura fiċ-Challenge League, mhux ħanikdeb miegħek. U wiex il-mument opportun ma neskludi xejn. Jista' jkun iva, jista' jkun le. Illum il-ġurnata Challenge League mhux tal-li sar ħarir aktar expensive, imma tela skala professjonali fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri jekk il-klabb ma jkunx preparat kemm minn struttura u kemm anki finanzjarjament, għax ovvjament għandek bżonn il-finanzi biex jitla' Challenge League, tittara jkunx werth li tagħmel dak il-pass jew le. Ifhem, aħna t-target tagħna dal-istaġun huwa li nġibu kemm jista' jkun punti fil-bidu kontra l-istaġun li għadda. L-istaġun li għadda minna 9 logħbiet infila ma stajniex nilpu logħba niftakar. Mbagħad minn Jannar lem morna unbeaten. Din is-sena nixtiequ li bil-kontra nibdew niġbru kemm jista' jkun punti. Diċembru Jannar naraw fiex inkunu, nirrevedu targets, club, komitat, administration u tara minn hemm. Sewa wis intom din is-sena fid-diviżjoni li tinsabu fiha ngħidu għandkom żewġ timijiet li naħseb se jitilqu ħarija favoriti iktar minn l-oħrajn. Ma nafx hekk taqblux miegħi sew intom u sew Joseph qed jismana li huma Ormi u Victoria Hotspurs. Ħanibda minnkom tal-panel u mbagħad ikompli Joseph. Ifhem, mhux ħanajdlek li mhumiex favoriti, imma fl-MHL League, again, jiena nħoss li l-Maltin, il-players Maltin huma kważi kollha tal-istess livell, ftit hemm players li juru kwalità aktar mill-oħrajn. Iktar kemm ikun preparat it-tim, kemm ikun kollettiv it-tim, kemm ikun it-tim preparat mentalment jista' jagħmel differenza u l-barranin huma dawk li għamlu differenza. Ormi u Victoria Hotspurs ħadmu bil-aqal, is-sajf ħadu akkwisti tajbin, biss nemmen li kull tim ħajati logħba kulħadd. Ma teskludix timijiet bħal Xajra, Luqa, Attart, Kirkop, li kollha għandhom San Juan li s-sena l-oħra kienu sorpriżi, ġifieri ħadmu tajjeb ħafna ħadmu kollettivi, melliħa, ġifieri ma teskludix li dawn mhux ħajtu jagħtu logħba kulħadd. David? Jiena naħseb naqbel ċertu ħafna mal-qal Kertu mal attenti naħseb Victoria Hotspurs u ħal-Ormi jitilqu mitlu favoriti. Imma jiena naħseb jiena l-iktar li tkun favorit orrajt ikellek il-plejers u skwadra kbira u plejers ta' livell ma naħseb ikollok l-iskwadra ma' u daw il-kollettiv jirbaħ fuq kulħadd. Dik naħseb u bħal San Juan kif qal Kert, hemm San Juan, Sengleja, Ħallija, jiġifieri. Mellija ħajtelfu il-punti u jistgħu jieħdu l-punt. Jien naħseb min ikun l-aħjar fil-ġurnata, dik il-ġurnata injuries, suspensions, daw l-affarijiet uħollu jorbtu fil-kampjonat. Eżatt, ma nistgħux ukoll li San Juan għamlu żmien twil ukoll is-sena li għaddiet jiġġieldu għal promozzjoni. Joseph, forsi xi kumment minn għandek rigward il-favoriti għal promozzjoni. Jien qed ngħid Ormi u Victoria Hotspurs, però qed jistennew ukoll San Juan li Athletic Sengleja. Ħanellek Antonello, jiena ma nħobbx kif tafni qed tismani Antonello. Iwa tismawk perfett. Grazzi, mela jiena Antonello ma nħobbx minn issa ngħid dawk li ħajkunu t-timijiet favoriti għall promozzjoni, però nemmen li Victoria u Ormi ħajkunu naħseb iktar ġiex timijiet li l-ejm tagħhom huwa li jitilgħu. Però kif qedlek wieħed irid jikkunsidra x'ħajiġri fil-bidu tal-istaġun jekk hux ħajkun hemm xi injuries, jekk hux ħajkun hemm plejers tal-11 sospiżi, b'mod kif timijiet oħra ħajarmaw f'Jannar. Jiġifieri naħseb bħalissa nkunu qegħdin naġlu jekk ngħidu min ħajkun dawk it-timijiet illi ħajjiġġieldu dwar promozzjoni. Sewa wis, mela ħalli nitkellmu ftit fuq il-kampjonat amatorjali 2
Joseph, ramana blajnu tal-grafika għandu natukom kol l-istatimijiet, dik l-Swallows Gargura, Kalkara United, Imdina Knights, Imsida St. Joseph, Marsa Scala, Rabat Ajax, St. St. George's, Santa Venera Lightning su taxbix. Mela, komment minn għandek fuq dan il-kampjonat mod ġenerali għalissa? Fuq minn għandi Antonello? Yes, ekjoġbok. Ok, ifimni, l-ewwel net jiena nifraħ lit-tim tagħna Rabat Ajax illi minkejja kellna logħba fil-Ġubli Cup ġejna magħluba 4-2 minn tim ta' ħattar, tim li jkoll qiegħed jaspira għal promozzjoni, labna wkoll b'ħafna mit-tfal tagħna allura nixtieq nifraħ lit-tim li tant għandi għall-qalbi Rabat Ajax għall-wirja illi wera. Ovvjament għandu l-istess huwa kampjonat interessanti rajna diversi timijiet li jedin li għamlu avvanzi kbar bit-tuta ta' trasferimenti ħanuża l-istess kommenti li użajt għallama ċerwan għadu kmini biex wieħed jgħid li ma' timijiet ħajkunu dawk il-promossi. Jiena nirraġuna illi wara naħseb 5 jew 6 lobjiet jisu jkollna indikazzjoni li min ħajkun dak it-tim dawk it-timijiet illi jiċċellinġjaw. U rigward Rabat Ajax, x'inhu l-prospettivi tagħkom? Rigward Rabat Ajax din is-sena jidher li hemm atmosfera sabiħa fit-tim, hemm laqda fit-tim. Ovvjament bħala kumitat ħadna r-responsabilità ta' dak li ġara l-istaġun li għadda u allura qed nistennew illi din is-sena jkun hemm ħafna logħob illi tuna ċertu pjaċir. Jiena nixtieq ngħid grazzi u nsellem il-Metri Ġenwis u l-coach Wea tax-xogħol tagħhom illi għamlu u ninsabu determinati illi qid fid indawru l-paġna illi kellna l-istaġun l-għadda. Mela, grazzi Joseph, mela, ħanħuna u koll kummenti ma nafxak forma, nafxak il-panel kienieċ qed tisma' ukoll il-kummenti minnaħa ta' Joseph, però xtaqt kumment minn għandkom fuq l-ċertu, jekk jogħġobkom. Antonello, jiena dak kemm waqt dak kollox minnaħa tiegħi llum? Le, issa tista' tibqa' hemmhekk, jekk jogħġbok. Okay, all right, grazzi. Tamilna il-mikrofonu mute ħalli nħdu l-kummenti fuq tal-membri l-oħra. Mela, Kert, David. Mela, l-ewwel ħaġa nixtieq ngħid proset lil Rabat Ajax għax tru xi membri li ġieli komunikajt magħhom avolja sofrew relegation l-istaġun li għadda baqgħu maqogħdin u ħadmu flimkien mal-President ma' Glenn Mikallef u mill-ftit li nisma' mill-ftit li osservajt jidher li flimkien qegħdin jibtu ħabel wieħed biex dawru l-paġna ta' Rabat Ajax. Min-naħa l-oħra kumment fuq l-Amiċertu segwejt xi timijiet, hemm timijiet bħal Bormla, Taxbix, Siġġiewi li impruvjaw ħafna. Li nemmen li ħajatu sfida kulħadd. Hemm timijiet ukoll bħal Kalkara li l-bieraħ kienu qegħdin jilagħbu mal-Erendi Ġubili Cup li l-Erendi ovvjament l-Erendi kellhom xi ħaġa iżjed imma ma kienx faċli għalihom. Nemmen li ħajkun kampjonat ukoll kompetittiv. Hemm Taxbix ukoll li ħadu xi għamlu transfer market beda għal ħafna, ramaw skwadra ġifieri Santa Venera ukoll li mixxejn nixrom jagħmlu skwadra u ma kollha affarijiet sbieħ tal-futbol ġifieri nawguraw it-timijiet kollha. David, kumment minn għandek fuq l-Amiċertu. Jien naħseb l-Amiċellik tu bħalma ħajkun l-Amiċellik wan naħseb ħajkun qiebes għal kulħadd kellna xi konfronti kontra timijiet tal-Amiċellik tu, eżempju Ħaddingli, Siġġiewi, jiġifieri imdejna rajthom il-bieraħ kontra Ħallija u jidhru li qegħdin armati wkoll mhux ħażin. Santa Venera labna kontrihom nhar is-sibt sakemm is-sibt naqqasaqek mal-artu jiġilgħu ikunu hemmhekk jiġifieri naħseb ħajkun staġun qiebes bħal tagħna. Sewa wis, mela Joseph, ma nafxek forsi għandek xi kummenti finali qabel ma nħalluk ħalli tkun tista' wkoll tkompli ma tkun tista' tkompli inti u nkomplu ma' David u Kert, forsi għandek xi kumment rigward iż-żewġ kampjonati? Ovvjament dak li kelli xi ngħid tettu Antonello, ovvjament nagħlaq bin niskuża ruħi miegħek u mas-semmija ta' dan il-problema teknika li kellna llejla u nawgura kemm il-David u kemm il-Kert biex it-timijiet tagħhom ikollhom staġun mill-aqwa. Grazzi Joseph, narawk nhar il-ħamis għall-programm tbassir aħna. Grazzi Antonello, nsellimlek u nselli għal sħabna Roberto Carl. Grazzi. Mela,
b'xi mod ukoll rnexxina nikkomunikaw ma' Joseph illejla minħabba kejja il-problem tekniċi li għandna sa flattant ukoll qed nara kumment minn Ian Falzon Gattuso għabtu milli jidher Italjani qegħdin minn taħt ma' Iżrael fil-logħba kruċjali ta' kwalifikazzjoni illi bħalissa l-Azzurri qegħdin jilagħbu ġewwa Wroclaw. Mela, għal dan aħħar isu 5 minuti li għatfadlilna fuq din l-ewwel parti. Mela, xtaqt li wkoll naqbada fuq il-livell tal-plejers Maltin fuq f'daw iż-żewġ kampjonati. Ħanu spunt mill-qal Kert li fejn ukoll semma direttament li il-livell jgħat jola. U xtaqt insaqsikom ukoll kemm taħsbu li bis-saħħatek il-livell ta' plejers Maltin jista' jola anke meta nqisu wkoll l-ammont ta' plejers barranin li qed ikun hemm f'diviżjonijiet superjuri li qiegħed jikber. Kert, tista' tibda l-punt intu mbagħad ikompli David. Mela, u kollu domino effect. Meta tosserva x'inhu jiġri fil-Kampjonat Malti huwa kollu domino effect. Mela ġara fil-Premier Division żdiedu l-ammont ta' barranin, Maltin sabu ħarir inqas spazju u kien hemm Maltin ta' livell inkluż anke meta jiġri l-abu ma' nazzjonali niżlu Challenge League. U ġara, il-players ta' Challenge League sabu l-istess sfida u reġgħu niżlu Second Division MHL League A. Aħna minna ħatana meta nibdew nfittxu ċertu players, nħobbu mmorru għal dawk il-players li kienu qegħdin jitrenjaw high level, jew ma xi Premier League team, jew ma xi team ta' challenge, jew inkella minors section A, li forsi sabuha diffiċli biex jagħmlu dak il-pass il qudiem iddeċiedu biex jagħmlu dawk iż-żewġ passi lura ħalli mbagħad eventually jmorru l-qudiem. Illum il-ġurnata plejer ħireġ mill-minors section A qabel forsi kien jagħmilha mill-ewwel. Għamiċ League A kien jagħmilha mill-ewwel. Illum il-ġurnata tinħass daqsxejn differenza. Ola livell fiżiku, ola livell ta' futbol, ġifieri qabel fejn ġiri kont tilab minors u saqt tilab mal-kbar, il-plejers qegħdin iħossu differenza. Aħna magħna kellna plejers li kienu qegħdin jilagħbu minors section A li meta ġew jilagħbu mal-kbar sakemm sabu saqajhom ovvjament kemm noqqas esperjenza u kemm bisfidi tal-lob forsi batew ħarira u mbagħad once li plejer ittieħ il-lob u tieħ is-support kontinu jibda ġej bil-mod u jtik il-frott li tkun tixtieq. David. Jien naħseb naqbel ħafna ma' Kert u kif qal Kert, jien nfittex dawk it-tip ta' players l-istess. Jien inni nikkoċja fil-youths għal daw l-aħħar 3 snin ukoll, jiġifieri players minn section A u section B nkun nafu jafuni allura nitkellmu u dan u jkunu mħajrin. Illum il-players tal-lum jridu jissapportu naqran sakemm jiġihom dak iċ-ċans mhux jitilqu mal-ewwel li jkunu jridu jilagħbu first 11. Mhux faċli għax tim tal-kbar huwa tim tal-kbar. Eżempju livell tal-youth section A atletikament ikun ħafna għoli il-livell u t-tempo, imma mbagħad ċertu kif tiġi Amateur League 1 jew Challenge League 1 fiżikament ċertu players ħajbatu f'dak it-tip tal-lob. Jissapportu imma hemm min jagħmilha mal-ewwel u hemm min sakemm ma jidra l-ambjent u daw l-affarijiet biex jitfasaqek fit-tim, fimt? David? Oh, sorry, Kert? Naqbel perfettament ma għal David. Illum il-players ridu jippruvaw jistapportu, sfortunatament mhux kulħadd jaf jistapporti. Iltqajt ma' players li ġifieri kelli players l-istaġun li għadda li forsi ntilfu ħarira. Tipprova tibqa' tissapportihom biex ovvjament ma jkunux dejjem il-kapaċità tagħhom ma tkunx dejjem ta' first 11. Imma importanti li tipprova kemm jista' jkun daw it-tfal tibqa' isek iżżiel daqsxejn bihom sakemm tieħu l-frott tagħhom kif qal David eżatt. Eżattament. Mela, wasalna wkoll biex nagħlqu l-ewwel parti tal-programm forsi għandkom xi messaġġ għal dawk is-segwaċi li qegħdin ukoll isegwu dan il-programm u wkoll as-supporters tal-klabs rispettivi tagħkom. David. Jien nibda billi klab żgħar bħal Kirkop iktar
ma jkun hemm għajnuna minn ċertu nies l-għajnuna l-lum volontarja ma tantx għadek is-sejba, jiġifieri diffiċli ħafna u imma kull min jiġi jgħin anka jagħmel xi ħaġa żgħira jew hekk u naħseb tkun nesit tal-klabb tagħna u. Kert, naf li intom għandkom fan base qawwija ħafna. Edha tikber. Jena jgħidu mux qawwi għalissa, ma edha tikber bil-mod. L-ewwel ħaġa nixtieq ngħid grazzi lis supporters kollha li ġew jarawna l-logħba tal-bieraħ u nħeġġeġ il dawk li ma ġewx biex jiffollowjawna fil-logħb li ġej. Qed nara li qormi qegħdin tużiru minn fuq jiġifieri aktar x'nhar is-sibt ħanabu mal qormi u għandna bżonn in-nies. Kif qal David, illum il-futbol jiddependi ħafna mill-volontiera. Importanti li kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Luckily z-Zejtun nexxina naqdu anki administration fej kulħadd les li jiġbed ħabel, ġifieri nissuġġerixxi l-klabs kollha, speċjalment fl-Amiċer bħalna biex jippruvaw isibu daw in-nies li jtu credit value fil-administration, fil-kumitat se jaħlu retreat ħalli eventually l-klabs jimxu l-qudiem. Mela, grazzi David u grazzi Kert tal-intervent tagħkom fil-programm tal-lejla, semmuha huwa l-waqfa qasira ta' riklami. 4 minuti kemm bil-grizma januħu ta' t-silma ibqgħu magħna li fit-tieni parti ser nkun qegħdin niddiskutu it-tazzi Ewropej, jidħol Roberto, jidħol Kai Parnis, diħel ukoll rappreżentant minn Hamru Spartans, jiġifieri għandna ftit fuq ix nitkellmu sa fil-tieni parti tal-programm. Ukoll nħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lil David u l-Kert li naqdu magħna u nawguralhom kull suċċess għall-istaġun li ġejjin fakukom ukoll illi l-Amiċer League il-Kamra Sportiva se tkun qed issegwih b'mod regolari sew waqt il-programm tbassir kif ukoll bir-riżultati li nibdew intellaw kull tmiem ta' match day. Għaldaqstant inħeġġukom biex issegwu l-paġna tagħna għal iktar riżultati u match previews fejn jidħol ukoll dan il-kampjonat. Imma wara reklami ibqgħu magħna dalwaqt inkunu magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin.
fejn tista' tilab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com dejjem ilab b'mod responsabbli. Mela, meħba lura għattini parti tal-programm Botta u Risposta fejn kif għedin taraw għanna l-Karl Parnis. Karl, għunet nsellimlek, għabel ma introduċu l-istudent għana. Buonasera. Mela, buonasera li l Karl. U għana. Buonasera u koll il-Sur Viktor li għatmana. Eżattament, Viktor Kassar, l-uffiċjal tal-Relazzjoniet U Internazzjonali. naħseb kussada l-oħra kien sar il-programm Bassir li dan qed ikun maħruġ minn Kamra Sportiva kull nhar ta' ħamis. Infakkarkom dejjem. Naħseb li kont immur tajjeb għax kif qed il-ħamrun ħadu l-lik, is-Sur Kassar qed jitħaqili u dak kien il-preludju għall-onur li ksibna l-poplu Malti grazzi għat-tim tal-Ħamrun Spartans. Il-fatt li ħanibdew naraw il-Ħamrun f'kompetizzjoni ek rinomata ġewwa l-Ewropa. Mela, kan, qabel ma nibdaw bl-introduzzjoni, għax għadna dejjem bl-introduzzjonijiet, mela Roberto De Brincati li qed nistennew jidħol minn ħin għal-ieħor ukoll magħna. Mela kif qegħdin ngħidu għandna l-Viktor Kassar. Viktor, qabel ma nibdew, l-ewwel qed infakkarkom ukoll illi min irid jintervjeni waqt il-programm jista' jagħmel dan fuq is-sezzjoni tal-kummenti. Għandna wkoll diversi nies li qegħdin jaġġornawna fuq il-logħba Iżrael Italja tazza ta' kwalifikazzjoni li bħalissa qiegħda fil-ħin tal-mistri wkoll bl-iskor tal-1-1 se nkunu qegħdin tellaw il-grafika meta jkun hemm xi bdil fl-iskor. Mela, Viktor, qabel xejn fisem it-tim tal-Kamra Sportiva u fismi wkoll nixtieq ngħidilkom proset tas-suċċess illi ġibtu Ħamrun Spartans li dħaltu fil-gruppi tal-Conference League u grazzi tal-li sa fl-aħħar tajtu l-futbol Malti dak illi verament jixraqlu. U safratant ukoll ngħidu nselmu wkoll il-Roberto De Brincat li għadu kemm daħal. Roberto, nsellmulek. Kellimlek Antonello, nsellem il-ħbib tiegħi u l-dak kollha tisegwuna. Mela, Viktor, u fil-każ tiegħek nistgħu ngħidu hekk li kont mill-bidunet. Għaliex inti prattikament kont maħamrun fi żminijiet ta' dlab fit-tieni diviżjoni għal UEFA Conference League vjaġġ li dama xar snin imma għamiltuha Viktor. Is-sodisfazzjon tiegħek li kont involut f'dan il-vjaġġ qabel xejn. Nitolbuk tixel il-mikrofonu. Mela. Tixel il-mikrofonu, Viktor. Ekka ħjar. Ok, Eħa. ismawni. Iva, loud and clear. Mela, l-għonet nsellem kulħadd il-mistednin u nirringrazzjak Antonello tal-istedina. It-tininet kif għattu tajb intom huwa ta' soddisfazzjon kbir għalina il-Ħamrun Spartans li wasalna f'dil fażi ta' kompetizzjoni Ewropea, xi ħaġa ġdida għal Malta u xi ħaġa li aħna nħossu ħadd tiftaħ bib mhux għalina biss imma anki għall-futbol Malti in ġenerali. Da ma ngħiduhx biftaħir, imma ngħiduh b'ċertu sodisfazzjon u ngħiduh għaliex veru nemmnu li fil-futbol Malti kien hemm xi ħaġa nieqsa, xi ħaġa li kienet tidher impossibbli u għalkemm mhijiex faċli, hija diffiċli, imma jidher li bi pjanar tajjeb, b'investiment raġonevoli, laqas ngħidu esaġerat, imma
b'investiment intelligenti l-iskopijiet jistgħu jintlaħqu. U dan wkoll ifisser li ir-rota ddur ċirku tont, il-suċċess iġib ambizzjonijiet ġodda u aktar ambizzjonijiet iġibu nisperaw aktar suċċess. Eżattament. Minna ħatek personali però s-sodisfazzjon li tkun involut f'dan il-vjaġġ mill-bidu. Ħanejdu hekk. Le, sodisfazzjon huwa li jiena parti minn tim. Jiena kif għadt inti ili diversi snin fil-Ħamru Spartans, jiena l-ewwel qabel kollox supporter tal-Ħamru Spartans minn twelidi, kont ninżel il-ground meta kien għadu il-Gżira. Ġifieri l-arma tal-Ħamrun qiegħda ġewwa qalbi. Imma matul da snin ħdimt ma' ħafna nies, fil-fatt ħdimt naħseb xi 7 jew 8 presidenti differenti. Huwa ta' sodisfazzjon barra li nara l-amministrazzjoni preżenti tieħu dak li jixraqilha, imma wkoll meta niftakar kemm saru sagrifiċċji qabel, forsi mhux bl-istess riżorsi, imma żgur bl-istess passjoni, bl-istess dedikazzjoni, saru żbalji imma saru ħafna affarijiet tajbin. U illum il-ġurnata meta tasal għal dat tragward ħares lura u tiftakar f'ħafna nies li waslu għal dan is-suċċess. Roberto, forsi xiftet kummenti minna ħatijak u koll rigward ser nitkellmu ta' fuq Champions League u fuq l-Europa League u koll ma ġustament irridu nagħtu l-importanza dovuta l-tim Maltin se jkun qed jirrappreżentana fil-gruppi Ewropej. Roberto, forsi xi kumment minn għandek rigward il-kwalifikazzjoni storika qabel ma mbagħad nuħu kentej ukoll minn għand Karl u nkomplu wkoll fuq id-domandi li għandna. Ovvjament hija xi ħaġa storika qatt ma seħħet fil-futbol Malti u hekk nifraħ il-Viktor u l-deb kollha voluti fil-klabb tal-Ħamrun għax għamlu xi ħaġa li ovvjament hija storika għall-futbol Malti, hija storika għall-Ħamrun Spartans u naħseb kull ċittadin Malti għandu l-fejn jħossu gburi dak li wettqu Ħamrun Spartans bid-din il-kwalifikazzjoni. Nittamaw li ovvjament din ma tkunx ta' darba u daqshekk, jiġifieri ovvjament naħseb li l-Ħamrun huwa klabb ambizzjuż ħafna u ma nkun sorpriż li wara din il-kwalifikazzjoni storika l-istaġun li ġej jimmiraw xi ħaġa iktar kbira u iktar storika u nittama wkoll il-klabbs l-oħra Maltin jieħdu l-eżempju tal-Ħamrun Spartans u ovvjament forsi ma tkun sorpriża mbagħad li naraw iktar klabbs jinnexxilhom jilqu dan il-livell kemm mhix xi ħaġa faċli, ovvjament jinvolvi investimenti li jkunu mmirati, però ovvjament nawguraw li matul is-snin aktar klabbs Maltin jinnexxilhom jilqu dan il-livell. Naħseb kont ċaru skjat fil-bidu x'kienet l-intenzjoni tiegħi, ġifieri għalkemm jien supporter ta' Hibs. Sewwa, u nixtieq nixbeddi ħaġa li tqallani jiena skużawni tal-lingwaġġ daqsxejn antipatku huwa di. Tara Italjani joqogħdu jeqirdu kontra pereżempju tal-Juve kontra tal-Inter. Tara l-Ingliżi tal-United jeqirdu kontra tal-Liverpool. U l-Maltin jeqirdu għax il-Ħamrun rebħu. Fil-verità, din ir-rebħa li jagħmel il-Ħamrun, din ikun ħajgawdi minna il-futbol Malti u nispera li din il-mentalità tal-fkieren tinqata'. Klabs ħajkollhom parti tal-flus li rebħu l-Ħamrun ħajmorru ġolbu ta' dawn il-klabs. U nispera li meta qed nitkellmu fuq dawn l-affarijiet inkunu maqudin il-Maltin bħala oqgħodxa. Għax di, orajt, isem il-Ħamrun ħajkun imnaqqax fl-istorja ta' Malta bħala l-ewwel klabb li għamilha l-gruppi. Biss kif għandek ċerti timijiet, pereżempju, il-Hibs, ħan nsemmi il-Hibs, nistgħu għandna l-unu ngħidu labna ma' Real Madrid, mal-Atletico Madrid, labna mal-Manchester United,
il-belt l-istess, sorry, labu mal Juventus. Dan huwa kollu punti sbieħ fl-istorja tal-futbol ta' Malta. Jiena li jgħatej li xej, jiena l-ħamis, kull nar ta' ħamis. Kif ħajkolli ċans, irrilevanti xem, ħanqot nara nsegwi l-ħamruna x'finament dan huwa tim tagħna. U nixtieq li dil-mentalità tal-baq tinqata'. Għax nerġa' nsensni. Il-ħamrun ħajgjaw din miegħu il-futbol Malti kollu. U nerġa' ngħidlek, prosit Viktor m'hemmx għalfejn ngħidlek, għax diġà qedlek minn qabel, hemm min fit-tim tal-ħamrun minn qabel. U maħara ma jġi xaħat jgħidli għax il-mara tiegħek minn ħamrun qed titkellem jekk lejn nitkellem naffariet kif huma. Kif huma l-belt għalija tuħu pjaċir tarhom ma xifqaw ground, litteralment jippakjawh. Il-ħamrun nifirħula ma x'għamlu di l-intrapriża li minna il-futbol Malti kollu ħajbenefikaw. Jalla din la l-ewwel u laqqas tal-aħħar. Jiena fl-aħħar nsi ħaġa oħra Karl. Qabel ma tinsaqsi domanda lil-Viktor, jiena lija bħala dilettant tal-futbol Malti, hija waġa li tara timijiet minn Ċipru, ġibilta, jagħmluha fil-gruppi, imorru mal-aħħar 8, u jalla kif dis-sena rajna l-ħamrun, dis-sena d-dieħla naraw 2-3-4 klabs Maltin illi jagħmluha. Karl hemm punt interessanti li xtaqt insaqsik fuqha Viktor, però kif il-klabs Maltin se jiggwadanjaw minn din il-kwalifikazzjoni ta' ħamrun? Mela, is-sena l-oħra peress li issa il-klabs qed imexxu il-kampjonat huma ġie ffurmat il-Malta Premier League, is-Solidarity Funds tal-UEFA li huma dawk il-fondi li jiġu mill-qlieħ taċ-Champions League tal-Europa League u Conference League li Malta is-sena l-oħra min issejjer żball ġew allokati xi 2.3 million, dawk inqasmu bej 12 tim. La darba tim jaddi għal-gruppi, dak joħroġ minn dak il-fond. Mela anke jekk nieħdu l-istess somma li ħadna s-sena l-oħra, diġà se jkun hemm żieda ta' madwar 9-10% għaliex se inqasam bi 11 tim. Il-ħamru mhux se jieħdu minn dak il-fondi. Il-ħamru se Bħala flus kemm qed nitkellmu bej wieħed u ieħor? 2.38 division by 12, 200,000, u issa 200,000 żidilhom isu 10%, 220, ġifieri kull klabb se jieħu bej 20 oħra. Imma mhux hekk. Il-fatt li aħna satellajna r-ranking, dak l-ammont probabbli ħajżdied. Sewwa, jiġifieri x-xer Malti ħajkun ikbar. U l-ħamru mhux se jieħdu minn dak ix-xer, tajli imma l-ħamru mhux se jieħdu l-premju kbir, iva veru. Imma lekk il-UEFA hija demokratika u kull min jagħmel suċċess irid jikkontribwixxi għal min ma jkunx għamel daqshekk suċċess għaliex temmen li kull tim għandu jissaħħaħ. Nota żgħira fuq li qal Karl, fuq il-klabs l-oħrajn. L-net jiena il-maġġoranza assoluta tal-supporters Maltin in ġenerali ferħunna u jien nemmen sinċerament ħadu pjaċir. Imma jiena 4 ilu mort l-Iżvizzera għall-ewwel laqgħa li kellna mad-delegati u meta għamlu l-assoċjazzjoni l-ġdida li kwalifika tal-gruppi ma kienx hemm l-arma tal-Ħamrun Spartans, kien hemm il-bandiera ta' Malta. U dik li ġabet li soddisfazzjon, jiena ovvjament qalbi mal-arma tal-Ħamrun Spartans. Imma fuq kollox meta nara il-bandiera Maltija jiena inħossni verament gburi. Fil-fatt ukoll għandna messaġġ minn Klomar Brinkat li qed jgħidilna jien naqbel perfettament ma naħsib ta' Karl u Antonello. Fakulkom li qegħdin live kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-messaġġi illi għandna miftuħa u da wara kollox. Jien u Karl qegħdin nippillaw għax aħna dilettanti tal-futbol Malti nixtieq naraw il-Malta tavvanza u wkoll nittamaw illi kif qed ngħidu il-futbol Malti ikompli itella timijiet fil-gruppi jekk mhux conference forsi l qudiem nkunu UEFA u conference jew Champions League. Min jaf. Imma Viktor going forward l-isfidi u l-għanijiet li Ħamrun Spartans għandu f'din il-fażi tal-UEFA Conference League. Issa li wasalna l-gruppi għax mhux li tasal issa. Mela, is-suċċess iġib ambizzjoni. Għalkemm ma nistgħux aħna ngħidu issa li għaddejna għall-gruppi issa norqdu hemm u ngħidu u hija issa liġi merba bih. Le, aħna buċta minn qudiem
u mingħajr ebda preżunzjoni nistgħu ngħidu li meta naraw it-timiet li ġejna minnhom magħhom inħossu li għandna ċans li ntellaw xi numru ta' punti ma tistax tgħid kemm imma għandna t-targets tagħna u ħammorru għal kull logħba biex nagħmlu quddiem u għawrit insemmi il-mentalità li daħħal il-coach Giacomo Modica li waħda mir-raġunijiet li wasanna għal da suċċess kien li neħħa dik il-ċertu inferiority complex li aħna l-Maltin imbagħtu ġda xejn minna. U li meta morru naffrontaw, ma naffrontawx b'arroganza, imma ma naffrontawx b'ebda biża. Il-logħba tibda kif ngħidu dejjem xejn b'xejn u jerbaħ min jiżbalja l-inqas. Mela allura jekk inti toqgħod attent li ma tiżbaljax, toqgħod attent ukoll li aħna it-tim tagħna illum il-ġurnata huwa offensiv ħafna. U jekk taraw il-goals li niskurjaw, ħafna drabi ikunu minn żbalji tal-avversarji provokati mill-pressjoni tagħna. Jiġifieri inħarsu qudiem fiduċja, għandna 6 logħbiet importanti, livell ta' diffikultà differenti għax mhux se tikkompara il-Lincoln Red Imps pereżempju ma' Shakhtar Donetsk sewwa, imma naffrontaw kull logħba b'ċertu tranquillità u b'ċertu fiduċja. Mela, ħanibda nota l-grafika naraw nara l-lobby ta' Hamrun Spartans kif se jkunu fil-UEFA Conference League. Mela, l-impenji ta' tim ta' Giacomo Modica jiftħu fit-2 Ottubru fis-7 kwart ġewwa l-Polonja kontra il-Jagiellonia. Fit-23 Ottubru Hamrun Spartans jilqgħu lil Losanna ta' Svizzera ġewwa pajjiżna qabel ma mbagħad fis-6 ta' Novembru Hamrun Spartans iżuru t-Turkija għal konfront kontra Samsunspor. 27 ta' Novembru Hamrun Spartans kontra Lincoln Red Imps ta' Ġibilta u 15 wara Shakhtar Donetsk jiġu f'taqali biex jilagħbu kontra Hamrun Spartans. Fit-18 ta' Diċembru l-aħħar konfront fejn fih naraw il-Shamrock Rovers jilagħbu kontra Hamrun Spartans fl-aħħar logħba. Sur direttur. Grazzi tal-informazzjoni. Skużani. Tal-fażi, Karl, permetti li ftitek jogħġbok. Ta' din il-fażi u fil-fatt kont ġej għalik, Karl. Fej taħseb li jistgħu jġibu l-punt il-Hamrun minn da 6 logħbiet? Qabel din għax jiena il-mara tiegħi supporter Hamrun iża minn dawk it-Moy Ground. Sur Kassar, issa ħanimxi nsaqsijek. Għandkom xi ħsieb li tagħmlu xi tours għan-nies barra? Il-mara tiegħi tħajlet mur tarhom l-Irlanda. Mela le, she's more than welcome, għandna n-nies allokati għal dak ix-xogħol, iva, ħanħabbru l-arranġamenti li ħanamlu, biss l-aħħar li morna il-Latvija, aħna ċarterjajna aeroplan li kien jesa 186 ruħ u telaw fuqu madwar 140 supporter barra dawk li għamlu l-arranġamenti għal rashom. Jiġifieri kellna mal-kważi 200 supporter hemmhekk ġol Latvija. Kull partita fiha ta' barra minn Malta ngħid fiha d-diffikultajiet tagħha, pereżempju di tal-Polonja hija daqsxejn iktar komplikata għaliex qiegħda xi 300 km l-bogħod minn Varsavja. Imma tat-Turkija se tkun verament interessanti u l-iktar li qed tiġbed attenzjoni kif qatt inti hija dik tal-Irlanda għaliex l-Irlanda huwa pajjiż li aħna nassoċjaw ruħna miegħu u allura hija attraktiv. Dejtlek b'din id-domanda, skużani sur direttur, iddevjajtlek ftit, għalfej, għax aħna wkoll tal-programm bottaw risposta u ma ħanejt ebda sigrit l-antana u koll li affarijiet bħal dawn nipromovuhom x'taħseb Antonello. Nistgħu nagħmlu hekk ukoll ovvjament malli jkollna l-informazzjoni. Issa ara, mela l-Hamrun. Mela aħna u l-Hamrun xem. Għal min ma jafx minnu l-coach tal-Hamrun. Il-coach tal-Hamrun huwa coach li dan kien fis-Serje A. U meta s-Serje A kienet Serje A fejn kienu jmorru jitqatlu ġo fiha l-aħjar plejers tad-dinja mhux bħallum. Ħallu dak il-kapitlu hekk. Ta' min jgħid li dan il-coach kien assistent ta' Zeman. U bil-fors kif qal il-ħabib tagħna Viktor, il-Hamrun b'coach b'mentalità bħal dik ikun hemm ifhimni mentalità offensiva. Il-Hamrun nemmen
li jekk ikunu l-full squad il-fortuna trid tgħin ukoll għax dik għalija parti fundamentali mill-partita. Tikber iktar l-esperjenza. Reġgħu saru x'innesti. Nemmen li l-Ħamrun jiena għandhom ċans bħala punti iġibu dawk il-medja ta' 6-7 punti. Għax hemm ċerti timijiet, pereżempju, it-timijiet l-Irlandiżi, niftakarni meta konna il-Hibs, konna d-dejna darba minnhom fiċ-Champions League, qualifiers, fuq tim Irlandiż. Issa, li għandek ħanibdew hekk, għandek ix-Shakhtar nemmen li hija diffiċli li l-ħam għalkemm ħanilabu home. Nemmen li hija diffiċli li speċjalment daw ħajkunu qed jiġġieldu għal posta fuq. Diffiċli l-Ħamrun jerku li Shakhtar jalla. Ituhom tlieta tal-Ħamrun ġata qali, ħalli l-ewwel jerku. Imma nkunu reali, jien ħobb nitkellem realistiku. Imma pereżempju, ma nata ġibilta. Ma tal-Irlanda, nemmen li hemm il-Ħamrun għandhom fejn jġibu minn grossa rebħa. Tal-Polonja tiġi għandek xi ħaġa ostili, u rajt hemm ħafna barranin. Sewwa fit-tim tal-Ħamrun. Imma jenneħu minni meta nsifru bit-tifel. Tgħid tfal mhux kbar, imma meta inti tagħmel vjaġġ. U bħal dan dek 300 km l-bot, it's not a joke. U dan ħeffet ħafna kemm il-psike u kemm il-fiżiċità tal-plejers. Ġifieri hemm ċerti affarijiet li inti tittamilhom di abitudine biex jitlu ġo fik, mela għandek rutina qatt ma konna fiha, speċjalment il-plejers Maltin li għandna. Il-barranin m'hemmx xi barranin li dawn tgħid ifimni kienu ma xi timi bħal Real hekk qed tifhmunix qed nipprova ngħid. M'hemmx dik l-abitudni, m'hemmx dik id-drawa, m'hemmx dik it-tradizzjoni. Imma nemmen jien u Viktor għamel analiżi perfetta. Il-gowlijiet, il-gows, jiġu minn ċerti żbalji. Biss, pereżempju l-logħba ta' ritorn li bis-saħħa tagħha kwalifikaw. Il-Ħamrun jiena għalija jekk ikollhom. Issa forsi jiena biased, jiena inħobb ħafna tal-Ħamrun ġiex players. Wieħed minnhom m'għadux hemm. Jiena għalija li huwa Pirsa ġifieri ma sadak akwa passata u onestament issa dak qiegħed ma stiema hekk imma ma tistax li ma tgħidx li kien fundamentali ħarun imma mbagħad plejer ieħor li nammira ħafna huwa id-defensur ta' wara li kien għalija surmast u katalist fir-rebħa tal-Ħamrun fil-kwalifikazzjoni qed ngħid tal-Marcellina. Jekk ikollok il-Henry Bonello imbona ġurnata, Marcellina surmast kif rajna, xejn impossibbli. Issa għalija jiena coach tajjeb hemm, psychologist tajjeb iridu l-Ħamrun. Għax nemmen il-psik issa at this stage level ħatamel ħafna tagħha. Ġifieri tkun hemm nies motivaturi, affarijiet ġodda u importanti li ma jkunx hemm il-biża'. Għax issa mill-comfort zone ħarġu u dik importanti issa li meta inti toħroġ mill-comfort zone. Hemmhekk imbagħad jibda id-daqq u s-swin. Imma jien nemmen li l-Ħamrun minimum 6-7 punti għandhom fejn jġibuhom. Roberto, minna ħal-oħra li xtaqt insassik fuq l-aspett tattiku bħala ħansejjaħlu hekk il-coach tal-grupp. Tattikament, kif taħseb illi Modica għandu jipprepara daw il-lob? Speċjalment kontra daw it-timijiet li huma abbordabli. Qabel ma mbagħad nieħdu forsi Viktor irid wieġeb lil Karl u Roberto wara l-interventi tagħhom. Roberto. Jiena jekk nista' nagħti update Antonello. Tajna update fuq il-logħba tal-Italja ta' kemm temlajna wkoll grafika żgħira. Qegħdin tnej bit-tnej, żewġ gows ġiex minuti, ġidaw iskuljaw Iżrael kick-off u mill-ewwel Italjani għamlu skor ndaqs tnej bit-tnej, logħba interessanti ħafna. Fuq li saqsejtni inti jiena ħankun skiet u onest, ġifieri naħseb li issa f'dal livell
nemmen li Ħamrun għandhom bżonn striker li jolli l-livell tat-tim. Ġifieri mhux l-strikers li għandhom mhumiex tajbin, da ma anke tara ċertu azzjonijiet kif jiġu finalizzati. Naħseb li jekk ikun hemm striker ta' ċertu livell, naħseb li jgħin ħafna iktar. Anka Čorić li ovvjament naħseb li għandu esperjenza f'livelli għolji. Fil-fatt il-ġimgħa l-oħra kien hemm intervista miegħu fuq il-Gazzetta dello Sport għal min ma raħħix. U naħseb li l-modika irid jara kif jagħmel biex jieħu l-aħjar minn dan il-plejer għax ovvjament kien plejer ta' talent u sfortunatament għalih dat talent isu ndifen. Ruma ġratlu ħsara, miskin. U ħsara kbira. Imma naħseb li jiena nemmen li plejer jekk ikollu talent fih jibqa'. Ġifieri issa ovvjament jiseħħu ċertu affarijiet li jħallu mbagħad fuq il-gwerrijiet tiegħu. Però għalhekk qed ngħid, naħseb hawnhekk jista' jkun isu jirxox ta' min ġdid dal-plejer. Rampa di lanċo. Eżatt. Le, fuq tattika ovvjament kull logħba fiha tagħha, ġifieri mhux qed tkun tilab mod offensiv kontra x-Shakhtar Donetsk. Diġà il-Ħamrun daqu xi jfisser il-futbol Ukrem meta labu kontra d-Dinamo Kiev, ġifieri Dinamo Kiev u Shakhtar huma ekwivalenti ħanejdulhom hekk. Però ma ta' ġibiltà, ma x-Shamrock tal-Irlanda, forsi anke ma tal-Polonja. Jena naħseb l-ewwel ħaġa t-tim tal-Ħamrun li tikun konvint mill-mezzi tiegħu, ma jridx joqgħod juri biża'. Ovvjament hija xi ħaġa ġdida. U naħseb għal ħafna mill-plejers ukoll hija esperjenza ġdida li ħajlabu f'dan livell. Però ovvjament jridu jkunu ottimisti li kapaċi jiksbu riżultat. Jiena ma l-unika suġġeriment mhux ħadd suġġerimenti lill-coach tal-Ħamrun, però fuq nota personali naħseb l-iktar ħaġa li jista' jagħmlu ħażin il-Ħamrun hija li jinżlu bi pjan totalment difensiv. Anka rajna l-Malta pereżempju labna kontra l-Litwanja għax inżilna bi pjan pożittiv. Ġejna misruqa minn rebħa. U naħseb li dik għandha tkun il-mentalità li jibbażaw biha l-Ħamrun. Jien ovvjament issa il-mistoqsija hija kif il-Ħamrun ħajrnexxielhom jikkontrollaw l-energy consumption tagħhom kemm fuq il-kampjonat u kemm fuq il-kompetizzjoni Ewropea. Peress li hija xi ħaġa ġdida. Naħseb hemmhekk issa wkoll element fiżiku, it-training fiżiku ħajkollu impatt importanti. Viktor, fidejk biex twieġeb il-Karlu Roberto. Le, ħafna affarijiet veri u naqbel magħhom. Forsi ċertu elementi li mhux qed nikkonsidraw huwa li ħanilabu 6 logħbiet fl-Ewropa fix-xitwa. Xi ħaġa li l-timiet Maltin mhumiex mdorrin, ġifieri aħna sa 18 ta' Diċembru ħanibqgħu nilagħbu. Din ukoll ġifieri trid xi forma ta' adattament. Biss irid ngħid ukoll li l-aħħar logħba li labna kienet is-26 logħba li labna f'kompetizzjonijiet Ewropej f'dawn l-aħħar 4 snin mill-era ta' Joseph Portelli u di tatna esperjenza mhux ħażin, ċertu esperjenzi pożittivi, ċertu esperjenzi negattivi. Fuq kemm se nġibu punti se jiġri ħadd ma jaf, biss jekk inti tmur qalbek maqtuwa ma ġib xejn. Ġifieri jekk inti tmur b'ċertu mingħajr arroganza, għax aħna l-Ħamruniżi jgħidu li naraw kbir. Iva veru naraw kbir imma għax infittxu il-suċċess. Ġifieri ma qtawx qalbna. U dan naħseb huwa element importanti. U semma kemm minn Karlu kemm minn Roberto li tiffaċċa logħbiet buċċek minn quddiem. U dan il-coach huwa magħruf għalhekk kemm għat-taħriġ fiżiku li huwa intens ħafna, nista' ngħidilkom jiena, u kemm ukoll għall preparazzjoni mentali li hija waħda pożittiva. Magħha irridu nżidu il-winning mentality tal-President. Il-President għandu mentalità rebbieħa, irid dejjem ikabbar l-ambizzjoni tiegħu u din qed tiġi trasmessa minn fuq għal isfel, mill-Presidenza sa l-inqas persuna fil-klabb.
dik xi ħaġa li taffettwana l-koll u aħna nħarsu lejha bħala motivazzjoni kontinwa. Kull min jaħdem fil-klabb kemm mill-lat tekniku kemm mill-lat amministrattiv. Mela, tkellimna fuq il-Conference League, bis ukoll ma rridux ninsew li se tibda l-UEFA Champions League u l-UEFA Europa League ukoll, għaliex illum ovvjament qegħdin nittakiljaw it-tazzi Ewropej. Mela, Roberto, minn għandek tixtieq kumment fuq il-UEFA Champions League ta' dis-sena u Karl, għax żgur se tkun qed issegwi lilha l-iktar il-UEFA Europa League. Qabel ma mbagħad nieħdu l-aħħar kummenti min-naħa ta' Viktor. Roberto, fidejk. UEFA Champions League. Naħseb li għadu kmini biex wieħed jagħti previżjoni ta' attimijiet li jistgħu jaslu sal-finale. Ovvjament. Le, però ovvjament anke mit-transfer market li sar naħseb li wieħed jgħid jikkunsidra bil-forsi Liverpool li ovvjament kienu l-iktar klabb li nafaq flus matul dan is-sajf. Manchester naħseb mill-Ingliżi naħseb il-Liverpool iktar kemm l-Arsenal ukoll naħseb għandhom squad depth tajjeb ħafna. Real Madrid u Barcellona ovvjament dejjem hemmhekk ikunu. Bayern Munich naħseb li għandhom skwadra b'saħħitha wkoll. Paris Saint-Germain li huma l-holders ma nistax tarmihom però kemm naħseb li naqsu xi ftit anke bil-kwistjoni Donnarumma u l-affarijiet interni li kien hemm fil-klabb. Mit-Taljani, onestament, ma minix nara xi tim li kapaċi jagħmilha sas-semifinali, ġifieri kull rispett lejn Napoli, lejn Inter, lejn l-Atalanta u lejn Juventus, minix nara xi tim li kapaċi jagħti sfida lit-timijiet prinċipali. Jiena fuq il-karta naħseb dawk l-iktar timijiet li naħseb li jistgħu jaslu għarref tal-kompetizzjoni. Ovvjament, is-sorpriżi huma dejjem hemmhekk u ma nagħmlu xejn big li jkun hemm xi tim sorpriża li jirnexxi li jagħmilha sal-aħħar. L-Europa League. X'nixtieq? Le, x'taħseb? X'nixtieq naħseb kulħadd jaf. Ħanejdlek ċajta parti għalkemm nixtieqha u jiena r-realtà mal-dejja ngħid bl-esperjenza ta' Gasperini u bit-tim tar-Roma u meta tikkunsidra minn hemm fiha t-tazza għax jien għalija l-iktar timijiet b'saħħithom huma l-Ingliżi. Sakemm ma jkollok xi Purċinelli ħor bħal Anthony Taylor, nemmen li Roma għandha tasal u tavvanza sew f'din it-tazza. Jiġifieri l-Europa League naħseb hija xi ħaġa kellek tgħid li Karl ħantik daw skużani daw ta' ftit fuq it-tim tiegħi. Kellek tgħid li Karl kellek tara Roma. Din is-sena fejn tarhom. Ngħidlek l-ewwel erba' postijiet Champions League. Min rebbieħ sar raba' post tal-Europa League u l-istess għall-Koppa Talja. Nemmen jiġifieri li dis-sena l-Europa League hija xi ħaġa raġġunġibbli għar-Roma. Għalkemm ftit fadal artefiċi minn dak it-tim li rebaħ il-Conference League u ġi final tal-Europa League u kif kulħadd jaf serqu ilhom. Nemmen li dis-sena it-tim tar-Roma għandu l-potenzjal li diċe la suwa kif jgħidu t-Taljani. Naħseb qed tara naqa' kbir Karl. Jiena fil-fatt kont sejtu forsi jekk hemm xi timijiet li jistgħu tuhom problemi fl-Europa League. L-Aston Villa, ma naħsibx li Nottingham Forest bir-rispett kollu ħajkunu hemm. L-Aston Villa forsi qed nara mit-timijiet il-Betis il-sena l-oħra wassal semifinali u kulħadd jaf kemm jibsa tilab ġo Sevilla u il-Porto huwa tim illi fehmni. Il-Porto dejjem hemm. Iktar nemmen kont nara timijiet ibsim meta konna fi żmien Mourinho tlajna final milli dis-sena. Għax ir-Roma, ara, ifimni daw kulħadd opinjoni, ġifieri jekk alla jrid nispera li mejju jagħtini raġun, imma milli qed nara l-klan ta' Ruma jien u di li hemm u li forsi intom nissegwu b'mod superfiċjali t-tim ta' Ruma u mhux bħali kif nsegwihom mill-qrib qed taraw. Meta wasalna final tal-Europa League
Sewa, f'dan iż-żmien it-tim tar-Roma kien għadu sempliċement ġab 2 punti minn ġiex partiti. Ma rridx nara kbir, le, għax bħalissa Roma ġibna 6 punti, imma l-fatt li r-Roma bdew within inverted commas tajjeb u għataw spiċu sabiħ. Għax Ruma hemm il-mentalità li daw dejjem jippikjaw tard. Plus, fi żmien Zeman kien ikun hemm ukoll dik il-hiccup tax-xitwa. Issa naraw, pass da ċert mhux aħna hekk nieħu minni ġifieri jiena m'għandi l-ebda titlu ta' coach u hekk sempliċement nidem inħobb il-futbol u niġi hawn naqsam ftit opinjonijiet magħkom ġifieri irridu iż-żmien ħajatina parir. Biss, kull meta forsi bassar ċaġa tal-ħamrun bassar tal-lum qed nitkellmu fuq u naħseb Viktorja qabel miegħi tiftakarni fik kemm kont insostni jew le. Tiftakarni. Naf li kellek fiduċja fina. Le, għax taffariet juruk, l-ħamrun u mal-ħamrun. Ġiri l-istess fiduċja, nerġa' nittrasmetti għat-tim ta' Roma l-issana. U kif il-dik il-fiduċja il-ħamrun kikullu mhux qed nitkellmu fuq il-ħamrun fl-Ewropa. Issa naraw. Viktor, l-aħħar kumment min-naħa tiegħek forsi xi messaġġ għas-supporters tal-ħamrun li qed isegħuna kif ukoll xi forsi kummenti finali min-naħa tiegħek ħalli nkun nistgħu nagħlqu l-programm għal-lejla. L-supporters tal-ħamrun nista' ngħid li din il-ġimgħa se jkun hemm tħabbir ta' xi attivitajiet speċjali għall-aħħar tal-ġimgħa. Inħalli ovvjament il-media team tagħna jħabbarhom imma hemm okkażjonijiet sbieħ. It-tieni net, ovvjament is-support huwa essenzjali għaliex jiena ċert li kemm il-mijiet biex ma ngħidx l-eluf li jattendu l-logħbiet ta' Malta, imma anke meta morna barra minn Malta kien hemm 30-40 ruħ, il-kuraġġ li għamlulek is-supporters hija xi ħaġa inkredibbli. Hija xi ħaġa li l-players iħossuha u l-players japprezzaw ħafna u hija forma ta' motivazzjoni qawwija. Naraw di l-avventura, avventura ġdida, avventura sabiħa, ħaġġib il-problemi magħha, imma kif jiena nħobb ngħid meta jkollok dat tip ta' problemi huma problemi pożittivi. So, ġifieri inti dak il-jum għandna regolamentazzjoni u proċeduri verament komplikati, għandna kif irċevejna manwal fih 240 paġna qed induru ftit. Nhar l-erba' ġejjin żewġ rappreżentanti tax-Shakhtar Donetsk biex jaraw il-ground għalkemm baqgħna iktar minn xahar u nofs nagħlabu magħhom, jiġifieri il-xogħol huwa kontinwu, ġiet iffurmata struttura apposta biex tittekilja dawn il-logħbiet mill-CEO tagħna Marcel Bonnici, għadha għandna ġurnata mimlija laqat biex jitqassam ix-xogħol, jiġifieri kif qed ngħidu, inżommu ruħna biżi mhux ħażin. Biss il-Ħamruniżi mimli inkoraġġ u nisperaw li nagħtu sodisfazzjon kemm lis-supporters tagħna u kemm lill-pubbliku sportiv Malti. U aħna ovvjament nawgurawlkom li ġibu l-aħjar riżultati possibbli fil-konferenz li jkun aħna wkoll se nippruvaw nagħmlu kemm nistgħu biex nkopru l-avventura ħamruniża wkoll fil-kompetizzjoni matul dawn it-3 xhur illi ġejjin. Grazzi Karl, grazzi Roberto, grazzi Viktor tal-interventi tagħkom fil-programm tal-lum. Grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna Beauty Wisdom, El-Katalan, AYABET, Paper Avenue u The Barber Room li wkoll huma ta' sosten għall-Kamra Sportiva. Nħeġġukom biex tużaw is-servizzi ta' dawn is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qed intgħinu lilna inkomplu ntellaw kontenut ta' ċertu livell. Dan il-video minn hawn qisu sija oħra ikunu wkoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Għaldaqstant tinsewx tidħlu, tafsu subscribe ħalli ma titilfux xejn mill-kontenut ta' li noħorġu ta' kuljum. Nixtieq ukoll ngħidulkom grazzi xi ftit avviżi żgħar. L-ewwel nett grazzi tal-feedback pożittiv li tajtuna fil-reels li tellajna sew Karl fuq il-logħba ta' Malta Litwanja kif ukoll jien dalgħodu fuq il-rent li għamilt fuq il-Grand Prix tal-Italja tal-Formula 1. Ovvjament dawn huma reels osra li ħanibdew ntellaw b'mod regolari mill-diversi membri tat-tim tal-Kamra Sportiva, daqstant koplu segwu l-paġna. Iżjed tard il-lejla wkoll intukom l-aħħar riżultati tal-Jubilee Cup
Mill-bqija il-programm li jmiss ser ikun nhar il-ħamis li ġej fit-8:30 il-programm id-bassir fejn fih it-tim tal-Kamra Sportiva jiena Karl, Roberto u Joseph se nkunu qed intukom il-previżjonijiet tagħna fuq l-aktar logħbiet interessanti li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa mill-xena tal-futbol lokali kif ukoll minn dik ta' futbol internazzjonali meta ngħidu futbol lokali mhux Premier biss imma anki d-diviżjonijiet iż-żgħar kollha Challenge League u la jibda l-MHR League ukoll se nkunu qegħdin nindaħluhom f'dan il-kontenut qasir ta' madwar kwarta għal daqstant komplu segwu l-Kamra Sportiva għal iżjed kontenut. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej ukoll ikollna programm ieħor mistansela botta u risposta Roberto. Nhar it-tnejn inkunu qegħdin ras imbras jiena u inti għalissa nkunu qed niddiskutu Juventus Inter u qed nara lil Karl qed jitħaq. Karl naħseb ma nafx kux qed jitħaq għax se jkun konfront bejni u bej Roberto jew inkella ser ikun dimen in the middle Jak qegħdin wasna? fil-biċċa. Bil-fajrin ħankun nhar it-tnejn u bl-istikers tal-Blue Pain Relief. Issa ma Jinnejt dro tiġu, nixtieqkom tiġu dro, ħalli ħadd minnkom ma jgħod jiddejjaq. Imma insomma, għafimni, aħna rridu nagħmlu xogħolna wkoll rebħi jew telf. Aħna dejjem hawn, insomma, sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar il-ħamis fuq id-bassiru bħallum ġimgħa għall programm oħra mis-sensiela botta u risposta jien Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.